meta nsaqsu x'ħobs jiekol dak inkunu qegħdin nirreferu għat-tip ta' ħobs. Tajjeb ħafna. Nilqakom għal kwizzinu. F'dan il-programm intom ser tirrispondu diversi mistoqsijiet. U mbagħad naraw min ser jirbaħ. Min għandna llum? Michela. U? Ella. Kemm għandek żmien, Ella? 10. U Michela? 9 wkoll. Tajjeb. Mela, Michela, tista' tgħidilna xi ħaġa dwarek. Okej. Jiena għandi 9 snin u jiena għandi dak il-basketball u mor lezzjoni. Vera nieħu gost nagħmlu il-basketball u ukoll mor lezzjoni ta' sfin. Tajjeb ħafna. Ħanaddu issa għal Ela. Għandi 10 snin, inħobb nagħmel ħafna crafts u nilgħob moħti. Proset ħafna. Ħanibdew bl-ewwel mistoqsija. Meta ngħidu l-espressjoni dik it-tifla ġriet qisha f'leġġa, xi tfisser? Ħantikom l-għażliet. Li tiġri bil-mod, li tiġri ħafna, jew li timxi. Ħanerġa' nispjega ħkilkom, ħanerġa' ngħidilkom sakemm ma taħsbu ftit. Meta ngħidu l-espressjoni bil-Malti dik it-tifla ġriet qisha f'leġġa, xi tfisser? Li tiġri bil-mod? Li tiġri ħafna? Jew li timxi? Tiġri ħafna. Tiġri ħafna. X'taħsbu, x'taħseb inti Michela? Li tiġri ħafna. Ela? Li tiġri ħafna. Tajjeb ħafna u fil-fatt ir-risposta hija tajba li tiġri ħafna. Lesti jagħtini mistoqsija! Iva! It-tieni mistoqsija. Il-qawl bil-qattra l-qattra timtela l-ġarra. Xi tfisser? Li wieħed għandu jimla l-ġarra? Li wieħed għandu jfaddal il-flus ftit ftit? Jew li tħalli l-ġarra timtela ftit ftit? Ġieli smajtu f'dan il-qawl Malti? Le. Michela, ġieli smajtu? Le. Ella? Le. Mela ħanerġa' nispjegalkom. Il-qawl bil-qattra l-qattra timtela l-ġarra. Xi tfisser? Li wieħed għandu jimla l-ġarra? Li wieħed għandu jfaddal il-flus ftit ftit? Jew li tħalli il-ġarra timtela? Li wieħed għandu tela l-flus ftit ftit? Eżatt. Mela dan il-qawl Malti ifisser li wieħed għandu ifaddal l-flus ftit ftit. Meta aħna pereżempju ġieli konna xi karus u mpoġġu xi ftit żgħar ġo fih, kultant ngħidu bil-qattra l-qattra timtela l-ġarra għaliex jekk aħna nibqgħu nitfgħu l-flus ġo fih. Fl-aħħar mill-aħħar ser ikollna mbagħad il-karus mimli flus u jkollna somma sabiħa. Dak li tfisser dan li jfisser dan il-qawl Malti bil-qattra l-qattra timtela l-ġarra. It-tielet mistoqsija. It-tielet mistoqsija wkoll fuq qawl Malti. Min jorqod ma jaqbad ħut. Dan il-qawl infissru li min ma jistinkax ma jarax riżultati tajbin. Jew min ma jorqodx ma jaqbad ħut. Jew min jorqod imur tartax-xogħol. Ġieli smajtuh dan il-qawl Malti? Le, le. X'taħsbu li jfisser? Ħanerġa' nirrepetilkom l-għażliet. Mela l-qawl huwa min jorqod ma jaqbadx ħut. Li min ma jistinkax ma jarax riżultati tajbin, min jorqod ma jaqbadx ħut. Jew min imur jorqod tard, jew min jorqod imur tard tax-xogħol. Mini It-tieni waħda. L-ewwel waħda jien. Mela, it-tieni waħda qiegħda hekk. Li min ma jistinkax ma jarax riżultati tajbin. It-tieni waħda min jorqod ma jaqbadx il-ħut. Le, mela l-ewwel waħda. L-ewwel waħda. Li min ma jistinkax ma jarax riżultati tajbin. Taħsbu li din? Mhm. Żgur?
U fil-fatt risposta tajba. Għaliex dan il-qawl Malti min jorqot ma jaqbaċħu, hekk tfisser illi jekk wieħed ma jistinkax u ma jaħdimx jew pereżemp ma jistudjax, ma jarax riżultati tajbin, għaliex min jorqot ma jaqbaċħu. Kontu ta' fuq dan il-qawl? Messa ta' fuq xi ħaġa ġdida x'taħsbu. Ir-raba' mistoqsija. Meta nsaqsu x'ħobs jiekol dak? Inkunu qegħdin nirreferu għat-tip ta' ħobs? Jew biex inkunu nafu xi ħaġa fuq xi ħadd. Jew inkella jekk il-ħobb, jew inkella jekk ħobbx il-ħobs. X'taħsbu? It-tieni waħda. Mela ħalli ġen nirrepetilkom il-mistoqsija. Meta nsaqsu x'ħobs jiekol dak, inkunu qegħdin nirreferu għat-tip ta' ħobs biex inkunu nafu xi ħaġa fuq xi ħadd jew jekk ħobbx il-ħobs. Biex inkunu nafu jekk. Inkunu nafu xi ħaġa fuq xi ħadd hux hekk. Tajjeb risposta tajba. U inti għela x'taħseb? L-istess. L-istess, tajjeb. U fil-fatt dik hija r-risposta. Il-ħames mistoqsija. Ta' qabel tal-aħħar din x'taħsbu? X'taħsbu? Tajjeb, taj. Kollox tajjeb intom? Mela. Meta ngħidu għajn wokritu tfisser li persuna tħasseb ħażin fuq xi ħadd, ħakkitu għajneh. Jew lebes noċċali? Ħakkitlu għajneh. X'taħseb ela? Ukoll. Ħakkitu għajneh? Mela ħaġa saqsikom il-mistoqsija. Meta ngħidu għajn u okritu, tfisser li persuna tħasseb ħażin fuq xi ħadd. Tfisser li persuna tħasseb ħażin fuq xi ħadd, ħakkitu għajneh. Jew lebes noċċali? Lebes noċċali, ħakkitlu għajnejh. Tajjeb, mela, ir-risposta it-tnejn li huma, ir-risposti t-tnejn li huma huma ħżiena, sfortunatament, għaliex dan il-qawl Malti, meta pereżempju ngħidu xi ħaġa fuq xi ħadd, jew jiġri xi ħaġa u ngħidu għajn jokritni minn dak il-persuna, dak persuna ħażin. Fil-fatt għalhekk tintuża din, għaliex meta persuna titħasseb ħażin fuq xi ħadd. Ħanaddu għas-sitt mistoqsija, is-sitt u l-aħħar mistoqsija. Il-qawl frar ifawwar jimla l-bjar tfisser li fi frar tant tagħmel xita li l-bjar jimtlew. Jew tirreferi għan-noqqas ta' xemx, jew inkella tfisser li x-xemx tkun taħraq. Il-ewwel waħda. Mela ħana ġen nirrepetilkom il-mistoqsija. Il-qawl frar fawwar jimla l-bjar tfisser fi frar tant tagħmel xita li l-bjar jimtlew. Tirreferi għan-noqqas ta' xemx jew tfisser li x-xemx tkun taħraq. L-ewwel waħda. Aha, l-ewwel waħda. Li fi frar tant tagħmel xita li l-bjar jimtlew? Risposta tajba, proset, ċobċiba! U fil-fatt, intom ir-rebbieħa ta' dan il-kwizzinu. Kull ma ġibtu waħda ħażina, imma ma jimpurtax. Ciao!